L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista mbarkat fuq sensiela tal-laqat ma' diversi entitajiet sabiex wara li tisma' l-veduti tagħhom tkun tista' tibni manifest elettorali ieħor li ħares il-qudiem u jkompli jibni fuq is-suċċess miksub. Bħalma kien f'dawn l-aħħar snin Għawdex jibqa' priorità u f'waħda fost l-ewwel minn dawn il-laqat, il-Partit Laburista iltaqa' mal-Gozo Business Chamber. Illum qegħdin iltaqgħu mal-Gozo Business Chamber illi ovvjament għandha għal-qalba l-interessi għawċin kemm dawk mill-lat ekonomiċi kif ukoll mill-lat ta' konnettività bejn Malta u Għawdex. Il-President tal-Gozo Business Chamber Joseph Grech sostna li fost l-akbar sfidi li qed taffaċċja l-Gżira Awċija hemm il-konnettività bejn Malta u Għawdex, fejn b'turiżmu li jisboq kull aspettattiva u pubbliċità bla preċedent, il-vjaġġi bejn iż-żewġ gżejjer mhux qed ilaħqu mad-domanda. Hawnhekk saħaq li għalkemm jeżistu l-isfidi, jemmen li jekk wieħed jitkellem u jiddialoga jistgħu jinstabu soluzzjonijiet. Primarjament il-ħsieb wara dawn il-laqat, kif sostna d-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, Chris Cardona. Aħna qegħdin nisimgħu il-proposti li għandhom dawn l-entitajiet, nixtiequ li nkunu nafu aktar x'għandhom f'moħħhom fil-forecasts u fil-futur tagħhom bħala entitajiet biex intejbu u niffaċilitaw iżjed mhux biss il-performance ekonomika tagħhom imma anka l-aċċess għall istituzzjonijiet tal-pajjiż u naħseb li dawn il-laqgħat issa jibdew joħduna ftit biex niġbru l-idejat ħalli nkunu f'pożizzjoni li konna manifest elettorali jkun b'saħħtu, li jkun qawwi, li jkun jindirizza il-challenges li ser ikollna fil-5 snin li ġejjin.